Fis-sena 2018, it-toroq Maltin ħallew 18 il-vittma fi 17 l-inċident ta' traffiku bi 8 minnhom involvew mutur. Din is-sena rat żieda fl-inċidenti fatali bil-mutur meta mqabbel mas-sena l-oħra, b'kollox mitu 6 sewwieqa u passiġġiera. L-ewwel żewġ inċidenti fatali bil-mutur seħħew f'Marzu, jum il-bogħod minn xulxin li inċidentalment seħħew ukoll fl-istess triq. Bl-aħħar inċident iseħħ fl-aħħar jiem tas-sena fit-triq ħall-Qormi f'Ħalluqa. Tul din is-sena tilfu ħajjithom ukoll 6 xufiera ta' karozzi filwaqt li f'inċident ieħor mietet passiġġiera li kienet qed takkumpanja lix-xufier. Din is-sena rajna wkoll wieħed mill-akbar inċidenti tat traffiku li qatt seħħ f'pajjiżna. F'dan l-inċident tilfu ħajjithom 2 persuni u ħalla aktar minn 30 persuna oħra midruba, uħud minnhom serjament. Dan l-inċident seħħ fid-9 ta' April li għadda meta double decker ta' turisti kellha impatt qawwi ma' ferra ta' siġra fit-triq illi twaslek għaż-Żurrieq. Din is-sena tilfu ħajjithom ukoll 2 persuni li ttajru waqt li kienu qed jaqsmu t-triq, kif ukoll it-tajjar ċiklist illi kien għaddej mill-kappara. Dan kien l-unika inċident fatali li involva ċiklist, madankollu kien hemm numru ta' inċidenti oħrajn li ħallew numru ta' persuni feruti. Sissa, anke grazzi għal kampanja tal-fin dwar is-sewqan responsabbli, f'dawn iż-żminijiet ta' festi l-inċidenti tat-traffiku naqsu drastikament. Sakemm sal-aħħar tas-sena l-istatistika ma tinbidilx, it-toroq Maltin se jkunu ħallew vittma anqas mis-sena 2017. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.